filgħodu isbaħ mill-libna ferriqa tat-tfal leħnek mis-semaj sejja li ejja biex niġi għandek għanexu flimkien. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħuti nġbarna hawnhekk għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika ninsabu fil-25 ħabb matul is-sena. Liturġija tal-kelma tal-lum tkellimna dwar dan Ġesu li joħroġ ifittex ħaddiema fil-għalqa tiegħu. Joħroġ diversi ħinijiet tal-ġurnata u jistieden il-dawk li huma bla xogħol biex jaħdmu fl-għalqa tiegħu. Bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija jew narfu ħtijietna, nitolbu maħfra lill-Alla, ħalli ngħixu din l-Ewkaristija b'mod xieraq. L-qudisa tal-lum ser nagħmluha b'suffraġġju għar-Roħ Angelo u Tonio Grek. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u bil-ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna ħtijietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ogħla tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti ġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel aħna nħarsu l-preċetti tiegħek biex jissoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem. Dan nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jisalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Fakkarkom li l-ġebra tal-lum tkun kollha għal traġedji li saret u l-popolazzjoni fil-Marokk u l-Libja milquta minn dak it-terremot u l-arar. Qarrim il-ktieb tal-profeta Iżajija. Fittxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. U jħalli triqtu il-midneb u l-bniedem il-ħażin fehmtu. Ħajerġa' lura ant il-mulej u jħenna lih ant Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femiet tiegħi mhumiex femietkom u triqat tiegħi mhumiex triqatkom, oraklu tal-mulej. Għax daqskemm hu mogħla smawwiet mill-art, daqshekk ieħor huma triqati l fuq minn triqatkom u l-femiet tiegħi mill-femiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħar lill-Alla. Sarm sponsorjali ngħidu flimkien, rip il-mulej lej kull min isejjaħlu. Ngħidu flimkien, rip il-mulej lej kull min isejjaħlu. Kuljum irrid imbirkek u mfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem.
Kbir il-mulej ta' min ifaħru bil-bosta bl-atar fil-kobor tiegħu ngħidu flimkien rib il-mulej lej kull min isejjaħlu. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tiba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull m'għamel ngħidu flimkien rib il-mulej lej kull min isejjaħlu. Ġust il-mulej fl-inġiba tiegħu kollha. Twajjeb dak kollu li jagħmel. Rib il-mulej lej kull min isejjaħlu. Lej kull min isejjaħlu fis-sewwa ngħidu flimkien rib il-mulej lej kull min isejjaħlu. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Filippin, Ħuti. Kristu ikun imsebbaħ fil-ġisem tiegħi, sew jekk ngħix u sew jekk immut. Għax għalija il-ħajja hi Kristu u l-mewt hi rebħ. Jekk għandi nibqa' ħaj fil-ġisem dan ifisser li għandi nagħti l-frott tax-xogħol tiegħi. X'naqbad nagħmel ma nafx, ninsab bejn ħaltejn. Min-naħa l-waħda nixtieq nintemm u nkun ma' Kristu li jkun ħafna aħjar għalija. Min-naħa l-oħra jekk nibqa' ngħix fil-ġisem nkun ħafna aħjar għalikom. Ħaġa waħda ngħidilkom, ġibu ruħkom kif jixraq lill-Evanġelju ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. Mulej iftħilna qalbna biex nifmu il-kliem ta' ibnek Ġesu Kristu. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu din il-parabola. Is-saltna tesmiwi tixbaħ lil wieħed sejt li ħareġ filgħodu kmieni ħafna biex isejb in-nies tax-xogħol u jħaddimhom fil-għalqa tiegħu ta' dwieli. Ftehim ma' xi ħaddiema b'dinar kull jum u bagħathom l-għalqa. Ħareġ ukoll madwar it-tielet sijara oħrajn qegħdin fil-pjazza bla xogħol u qalilhom morru intom ukoll l-għalqa u nagħtikom li jkun ħaqkom. U marru. Reġa' ħareġ għal xi 6 sija u mbagħad għal xi 9 sija u għamel l-istess. Għal ħabta tal-11 il-sija reġa' ħareġ u sab oħrajn qalilhom għaliex qegħdin hawn il-jum kollu ma tagħmlu xejn. Qalulu għax ħadd ma qabadna, qalilhom morru intom ukoll l-għalqa. Għal filgħaxija mbagħad sejt l-għalqa qal il-prokuratur tiegħu sejjaħ il-ħaddiema u ħallashom. Ibda minn dawk li ġew l-aħħar u spiċċa b'dawk tal-ewwel. Ġew dawk li daħlu għax-xogħol fil-11 sija u ħadu dinar kull wieħed. Ġew tal-ewwel u stennew li kienu se jirċievu aktar. Iżda huma wkoll ħadu dinar kull wieħed. Huma jitħallsu qabdu jgemmgmu kontra s-sejt u jgħidu dawn tal-aħħar sija waħda għamlu u int isthom bħalna li tabbejna bil-pejs tal-jum wisħana. Qabeż is-sejt u qal lil wieħed minnhom ħabib min xejn ma nqastek jiena mhux b'dinar ftiemt miegħi u li jmissek u jitlaq. Lil dan tal-aħħar irrid nagħtih daqskemm tajt lilek. Ma nistax nagħmel ir-rejt bi ħwejġi jien.
jew qiegħed tgħid x'jiena qalbi tajba, hekk tal-aħħar jiġu l-ewwel, tal-ewwel jiġu l-aħħar. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelju. Kemm il-qari fl-ewwel lezzjoni meħud mill-ktieb tal-Profeta Eżejja u kemm il-Vanġelu li hija waħda mill-parabboli, mill-ħafna parabboli dwar is-saltna tas-smewiet li jirrakkonta Mattew. Din insibuha f'Mattew biss dil-parabbola. Jitkellmu dwar dan Alla. Issa, aħna għandna difed kbir aħna l-bnedmin illi noħolqu Alla fuq l-immaġini tagħna. Għana naħsbu li Alla jirrabja, Alla jieħu għalih, Alla xin nirrabjaw jew nisbaljaw jikkastigana, Alla xin nagħmlu dnub idawwar wiċċu n-naħħa l-oħra u speċi ma jkellemniex. Din hija l-immaġini li aħna nibnu ta' Alla. Fuq l-immaġini ta' Alla kif nagħmlu l-bnedmin għax dik l-esperjenza li għandna, imma l huwa kompletament differenti għas għandna idea aħna. Dan joħroġ ftit fil-parabbola li qrajna llum. Fil-fatt l-ewwel lezzjoni fuq hekk titkellem, il-fema tiegħu mhijiex il-fema tagħkom, it-traqat tiegħu mhumiex it-traqat tagħna. Daqs kemm hu mola s-smewiet mill-ard, daqshekk joħru ma traqat tiegħu kif naħsbu, kif jaħseb kif naħsbu aħna. Din il-parabbola rajna fiha żewġ aspetti, iddependi kif ħarsu lejha. Kif ħares lejha bl-għajnejn tal-bnedmin, mhux bl-għajnejn ta' Alla, l-ewwel qed jridu niftakru, Ġesu kien ċar ħafna f'din parabbola. Qed jgħidilhom, ħanejdilkom parabbola li tfisser x'inhi s-saltna tas-smewiet tixbaħ li l-wieħed sit li ħareġ filgħodu. Mela din il-parabbola għandha x'taqsam mar-ruħ, ma s-saltna tas-smewiet mhux ma' din id-dinja. Jien kif naqra din kien ħares bl-għajnejn ta' bniedem ngħid kemm hu inġust dan Alla tagħna sewwa min ħademt minn sigħati teħt dinar u min ħadem l-aħħar li ħareġ fil-5 ta' filgħaxija, min ħadem sija teħt dinar ukoll. Kien irraġuna hekk bħala bniedem għandu raġun. Kellhom raġun dawn il-ħaddiema li daħlu kmin jirraġunaw hekk, għax dak huwa kif nirraġunaw aħna. Ħanitlaq mill-punt. Din l-istorja ta' Ġesu tfakkarni, mhix Ġesu qal din parabbola 2000 sena ilu. Però kemm hija valida llum. Jiena kmini x'koll u disa kmini u nitla' bil-mixi fejn imur inqaddis u ngħaddi minn salib it-tiġrija, kunu għadu mill-5:30 ta' filgħodu. U nara ħafna minn dawn il-barranin jistennew f'salib it-tiġrija fil-pjazza tar-raħal xi ħadd li jtihom ix-xogħol. Għax ix-xogħol huwa d-dinjità tal-bniedem. Id-dinjità tal-bniedem. Meta int xi ħadd itik xogħol ifisser li inti għandek valur, tiswa għal xi ħaġa. Il-bniedem bla xogħol iħossu bla valur. Ovvjament tara xi trakk jieqaf jiddiskuti magħhom bħalma għamel Ġesu u jiftehmu bħalma għandna din l-istorja tal-parabbola. Prezz. Issa mhux ħanidħol jitħallsu x'tajjeb nabbużawhomx, intuhom x'inqas milli nagħtu l-ħaddiema Maltin dik. Kulħadd jaf is-sitwazzjoni mhux ħanidħol fiha, mhux ħanidħol fil-merti tagħha, kulħadd għandu l-kuxjenza tiegħu, kulħadd jagħmel hu. Però attenti kemm kien delikat Ġesu fil-parabbola tal-lum ta' mela ħareġ l-ewwel darba filgħodu kmieni, ftehiem ma' xi ħaddiema b'dinar kuljum u bagħathom l-għalqa. Ma dawn biss ftehiem il-prezz. Indunajtu, jien dejjem nitgħallem ta' meta naqra l-Vanġelu, ma l-oħrajn ma ftehemx prezz. Tinsewx li din hija s-saltna ta' Alla. Ejdu naraw bl-aspett spiritwali. Ma l-oħrajn qallhom intom x'qegħdin tagħmlu hawn. Morru intom ukoll, ħudu d-dinjità tagħkom, morru waħdmu. Untikom dak li ħaqkom. Mela,
l-ewwel grupp ta' nies li qabba Ġesu li jista' jkunu aħna. Għax ara fl-aħħar mbagħad jispiċċa hekk għaqduhom l-affarijiet ta' hekk tal-aħħar jiġu l-ewwel u tal-ewwel jiġu l-aħħar. Aħna konna minn tal-ewwel idħalna fis-Salt Natalla għax tagħmidna. X'inhu li qed jimmotivana fil-ħajja nisranija? Il-dawn li daħlu l-ewwel sa napplikaw għalina aħna dħalna l-ewwel, nixbħu l-dawk li marru l-ewwel. X'inhu li jimmotivana? Li ħammorru l-ġenna, il-flus, għax dawn. L-ewwel grupp li marru kellhom il-flus jimbuttom, ħajtina denar li kienet paga ta' ġurnata. L-oħrajn ma qallhomx kemm, il-motivazzjoni kienet aktar l-imħabba. X'inhu jimmotivani lili fil-ħajja nisranija? L-imħabba jew li mmur il-ġenna li nieħu l-premju. U din hija d-differenza ta' li għamel Ġesu. L-oħrajn ma kellhomx motivazzjoni ta' flus għax laqqas kien jaf x'ħajtihom, speċjalment dawk tal-aħħar. Tal-aħħar l-unika motivazzjoni li kellhom kien li jħossuhom realizzati, ma baqgħux fuq il-bank qisu ħadd ma jridu. Ġesu fis-Salt Natalla dan li jrid jurina. Ġesu l-ewwel nett jieħu iqis lil kulħadd l-istess. Jekk tajt kwarta fis-Salt Natalla, jekk tajt sija tinsewx is-salvazzjoni qed hija Alla mhux jiena. Jien nista' sirt qassejs u ħafna minnkom jitlu l-ġenna qabli. Għax ħafna jġejdulek Fader tlob għali għax tiegħek jasal iktar. Għaliex jasal iktar tiegħi? Int m'għammed daqsi. Alla jisma' l kulħadd l-istess. Alla jħobb li kulħadd l-istess. Tinsewx l-akbar qaddisejn kienu dawk li ġew fl-aħħar. Sant'Ustin, konvertat 34 sena. Dawk kollha li San Pawl. Knaraw ħafna qadisin kollha konvertat. Il-ħalli tajjeb. U din irdu nifhmuha mhux kulħadd għandu l-istess triq. Alla li jenna jridna nsalvaw, issa Alla jaf il-karattru tiegħek, jaf il-karattru tiegħi. U jsejħilna fil-mument propizju l-aktar preċiż li hu jaf li inti tirrispondi iva. Għalhekk jien ma nistax niġġudika ngħidlu eżek mulej jien għamilt ħajta qassis, min inqaddes inqara nitħabat, imbagħad jiġi dan għamel ħajtu jiġġerra mat-toroq u jagħmel li jrid u jisraq il-ġenna fl-aħħar. Eżek il-dak tajtu denar daqs kemm tajt denar lili meta jien nitħabat mindu kelli 20 sena. Min jiena? Għalhekk Alla huwa differenti minn Alla li ħloqna aħna fl-immaġini tagħna. Għalhekk aħna meta immubtu naraw il-Alla ħanibqgħu bħalna miftuħ. Ngħidu kemm hu differenti dan Alla illi għalhekk kultant diffiċli nifhmu l-Alla. Mela s-salvazzjoni mhijiex fidejna, ma niġġudikawx. Hekk ġralhom dawn il-ħaddiema. L-hawnhekk nixtieq nagħmlu distinzjoni. Padron li qed jagħti x-xogħol li huwa dak li jiġbor in-nies fit-tiġrija, fit-Triq ir-Repubblika biex iħaddimhom, dak l-intenzjoni tiegħu hija l-business. Kemm ħajaqla. Kista jagħtih 5 euros flok 20 itjomlu, l-aqwa li jinqeda. Kristu mhux hekk. Kristu jħares li lilek jagħtik dinjità fil-Knisja tiegħu. Kristu jdaħlek taħdem anke fil-5 ta' flaġja u jħallsek l-istess. Mela l-padron ħsiebu fl-interess tiegħu biex jaqla l-flus, biex isir sinjur. Nagħmlu differenza bejn padron u missier. Bit-Taljan tiġbaħ iktar, padrone e padre, missier. Il-missier tagħna mhux interess tiegħu li jaqla l-flus minn fuqna, imma li jarana realizzati fil-ħajja tagħna. Meta jarana l-bot minnu, ma nirrealizzawx lilna l-flusna. Sa hawnhekk tajjeb nagħmlu domanda, jien feqqiet fir-relazzjoni tiegħi mal-Alla, inħossni realizzat. Għalhekk meta niffangaw fil-flus u fl-affarijiet tad-dinja ma nirrealizzawx ruħna, nirrealizzaw ruħna fuq livell materjali. Imma kemm hawn nies li huma sinjuri
u m'għandhomx paċi f'qalbhom. Għax m'hemmx, għax il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, imma bl-ispirtu wkoll. Meta nabbandonaw l-ispirtu nbagħtu. U Ġesu dan li jagħmel, il-dawk tal-aħħar qalhom intom x'qegħdin tagħmluha għax ħadd ma qabbadna, ħadd ma urina rispett, ħadd ma valorizza il-ħajja tagħna. Immaġinaw tagħmel ġurnata tistenna xi ħadd itik ix-xogħol u ħadd ma jtik xogħol. Kif tħossok li inti m'inti xejn. Mela differenza l-missier joħroġ mhux darba dawn li jsibu x-xogħol filgħodu biss imur ifittxu l-ħaddiema, ma tara l-ħadd ifittex fl-offsinar jew fil-5 ta' flaxija, xejdlek jien ħanteħ ġurnata xogħol ta' sija, imma l-missier tagħna mhux hekk, x-interess tiegħu mhux il-flus. Joħroġ filgħodu, joħroġ fl-10, joħroġ f'nofsinhar, joħroġ fis-sija, joħroġ fl-4, jerġa' joħroġ fil-5. Għax l-interess tiegħu li jsalvak. Mhux importanti x'ħin issalva, x'ħin isejjaħlek Alla. Dak mhux ma jistax għalija li nġudikak. Alla li jista' jsejjaħ li tard. Jiena sirt qassejs ta' 35 qabel kont naħdem. Dik kienet it-triq ta' Alla għalija. Imma kieku ma għaddejtx minn dak li għaddejt, kieku jiena llum minix hawn. Allura Alla għal kulħadd għandu missjoni, għandu triq. U dan hu l-Vanġelu tal-lum eżis kuti, jridu nifhmuh. Attenti li ma nkunux l-ewwel wieħed jiena, tal-aħħar jiġu l-ewwel u jien naħseb li nkun l-ewwel u niġi tal-aħħar. Forsi għad immutu u nara lilkom diħlin il-ġelna kollha qabli, jista' jkun ukoll. U tgħidu wara l-Fader. Ġifieri, għal Alla mhux xejn possibbli, xejn mhu impossibbli. Nafdaw fil-ħinina kbira tal-Alla l-importanti aħna li nersqu lejn Ġesu biex nirrealizzaw ħajjitna ta' ħanieqaf hawnhekk. Hemm ħafna xtejt fuq din il-parabola. Alla mhuwiex dak Alla li nimmaġinaw aħna. Alla huwa mħabba, Alla jħobbok kif int, Alla jħobbok dejjem, jekk int fid-dnub, jekk m'intix fid-dnub. Alla jħobbok, l-imħabba tal-Alla ma tinbidilx. Għax għalhekk huwa Alla. Alla mhuwiex bniedem. Alla huwa mħabba. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Issa nqumu bil-wieqfa taħalli flimkien u nifhmu x'inhu l-kredu. Tal-kredu huwa l-istqarrija tagħna ngħidu fiex nemmnu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu. Jieni ta' Alla, nisser mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn. Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina bnedmin u għall-fidwa tagħna bħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu għalina bada taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tqiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-missier mal-liben u li tkellem fuqhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar magħmudija waħda għall-maħfra tad-dnubiet, nistenna l-qawma mill-lwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. B'tama u fiduċja fil-ġenerożità tal-Alla lejna ejjew irresqu dawn it-talbiet tagħna. Kun mulej mal-Knisja sabiex is-saċerdoti jkomplu jwasslulna l-kelma tiegħek għaliex hija l-kelma li tagħti l-ħajja. Nitolbu għall-mexxejja tal-popli sabiex ikunu ta' sostenn veru lil dawk kollha li qed ibatu jaħdmu għal paċi dejjiema. Nitolbu għalina l-koll sabiex imdawlin mill-kelma tiegħek nikbru fl-imħabba lejn xulxin u naħdmu dejjem aktar flimkien biex inti tkun magħruf u maħbub. Nitolbu għas-sinodu li jibda jiltaqa' fl-ewwel ta' Ottubru biex il-mulej jillumina lill-isfijiet lis-saċerdoti u lill-lajċi li qed jieħdu sehem f'dan is-sinodu biex imexxu l-Knisja il quddiem skont l-Ispirtu ta' Alla. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew minn terremoti, minn arar biex il-mulej mhux biss jagħtihom
dak li għandhom bżonn materjalment imma jimlilhom qalbhom li hemm nies jaħsbu fihom u jħobbuhom. Nitolbu. Għatina l-għajnuna tiegħek mulej Alla u żommna dejjem f'imħabbtek int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, tu quanto abbiamo fatto questo pane, benedetto nei secoli, Signore. Del mistero della Nbierek Alla għal dejjem, umili pentiti għal Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħiniena tiegħek, mulej, ilqa l-offerta tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu b'dawn is-sakrimenti tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Mulej magħkom. Nerfu lubna l-fuq. Nizzuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewa xira tas-sew, mulej Missier, għaddej sala ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax bid-dem ta' ibnek u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu erġaj ġbart miegħek lil uliedek li jidnub kien xerret u bijet minnek. U int Alla wieħed fi 3 persuni bil-qawwa tiegħek għadthom f'poplu li hu l-Knisja tiegħek, il-ġisem ta' Kristu, it-Tempju tal-Ispiritu Santu, għad tifħir tal-erf tiegħek bla qis. Għalhekk nissieħbu mal-tajja tal-anġli u fer kbir infaħruk u ntennulek u ngħidu għaddejs, għaddejs, għaddejs. Il-mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wasanna fil-ogħla tas-smewiet. Nbierek minn ġej fisem il-mulej, wasanna fil-ogħla tas-smewiet. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' Qudusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex mirajħi bati ħajl ħobs radlek il-ħajr. Birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, x'dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem.
الدم li xxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u radulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċu kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Illum mod partikolari nitolbu għal Roħanġelo u Tonio Grek li għalihom qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju tal-Qudisa. Nitolbuk iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missili tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. F'din triqtna lejn is-sema, f'din is-sejħa li għamlilna Ġesu matul ħajjitna, hekk niftakru dan il-missier iħobbna u fittixna, għalhekk bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekk ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, ma ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħelisna mid-deni. Ħelisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, tiegħek li mulaqda li trid fija, li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu sinjal ta' paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għatina l-paċi. Dan l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħinin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Niswew li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem.
الدم تكريستو يهزنا هيدا.
Nidu li grazzi Ġesu li intqajna miegħek fil-qalb tagħna llum f'din il-qudiesa. Grazzi tal-kelma tiegħek. Għenna dejjem ma naqtawx qalbna. Għenna dejjem nilqu l-invit tiegħek għax-xogħol fil-għalqa tiegħek. Għenna li naħdmu mhux għal xi ħaġa materjali jew imma naħdmu għax inħobbu. Il-motivazzjoni tax-xogħol tagħna tkun l-imħabba. Dan nitolbulek u Ġesu. Tolbu wkoll kif tinsab fil-qalb tagħna l-isfijiet li ħajltaqgħu fis-sinodu għal lajċin Sara biex dan is-sinodu li ħajati dawl ġdid fuq il-Knisja tiegħek. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Mulej inti titmana b'dan is-sakrament imqaddes fit-tieba tiegħek għatina dejjem lajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Fakkarkom loti tad-demm hemm bżonn ħafna ta' dan id-demm. Nħeġġu lilkom minnu f'saħħtu sabiex għada illum il-ħadd 24 ta' Settembru murjat id-demm li huwa tant bżonjuż bejn it-8 ta' filgħodu sas-sieta fil-għaxija fil-Berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba.